Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mill-Ministru Għawdex Clint Camilleri, it-Tnejn fil-għaxija inawgura uffiċjalment Pjazza San Franġisk fir-Rabat Għawdex, b'investiment ta' żewġ miljun ewro. Il-pjazza fil-qalba tal-Belt Victoria ingħatat dera ġdida wara proġett ta' riġenerazzjoni u tisbieħ li se toffri spazju ieħor miftuħ għar-residenti u t-turisti li jżuruha ta' kuljum. Il-proġett ta' Pjazza San Franġisk inkluda bosta xogħlijiet, fosthom żieda fiż-żoni pedonali u installazzjoni ta' sistema ġdida ta' dwal fil-pjazza. Issaħħew ukoll is-sistemi tal-qugħ mix-xita u twaħħlet amara ġdida ta' barra sabiex il-pubbliku jkun jista' jistrieħ meta jgawdi din il-pjazza. F'indirizz li għamel il-Prim Ministru qal li l-investiment fi pjazza bħal din jirrifletti l-ħsieb ta' dan il-Gvern li jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dik hija l-filosofija li aħna bħala Gvern nemmnu fiha. Ix-xogħol fuq naħa waħda x-xogħol huwa importanti għaliex mingħajr ix-xogħol ma jistax ikollok il-kwalità tal-ħajja, ma jistax ikollok l-għajxien li huwa tant importanti għal kull wieħed waħda minnha. Imma mbagħad hemm ħin id-divertiment, hemm ħin il-mistrieħ u dak huwa il-bilanċ li dejjem irridu nilħu. Dr. Abela sostna li jinsab kburi li l-ġimgħa li għaddiet Malta innegozjat pakkett ta' 2 biljun u 250 miljun euro fondi Ewropew li minn tal-inqas 10% minnhom se jiġu allokati għal proġetti f'Għawdex. Quddiem il-binja tal-Ministeru għal Għawdex il-Prim Ministru nata wkoll b'sodisfazzjon kif l-ekonomija Għawdxija reġgħet irpiljat filwaqt li qal li bħala poplu irridu nimxu l-qudiem fil-ġid billi nibbilanċjaw is-saħħa, l-ekonomija u l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Għawdxi u Malti. Fl-intervent tiegħu il-Ministru Għawdex Clint Camilleri qal li fl-aħħar xhur il-Ministeru Għawdex ħadem bla waqfien sabiex din il-pjazza fiċ-ċentru tar-Rabat titlesta fl-iqsar żmien possibbli bl-inqas inkonvenjent għar-residenti. Ninsab sodisfatt ħafna kif imxejna u progressejna b'dan ix-xogħol fejn 50 xhur. Lestejna dan ix-xogħol, pjanajna u rajna li ġibna riżultati u issa nħarsu l-qudiem għal aktar ħidma, għal aktar proġetti madwar Għawdex.